Per eżempju, jiena naf okkażjonijiet fejn kien hawn fuq suġġett differenti għata sigaretti. Kellu diżappunt fil-ħajja, ixini, tista' tkun telf fil-familja, dak li stess mal jixi pakket sigaretti. Bħal dak li qallu ħajsewwi xi ħaġa. U ma jkun ġara xejn laqqas. Sewwa, għax kulħadd jisu jirrilepsja u rridu nkunu daqsxejn. Bekk nammirakom. Għaliex li tiżbalja li taqa' mhux hekk. Ma jimpurtax. Mhux kemm darba taqa', kemm darba tqum li jgħod. Ġifieri dika. Komplu, sinjuri. Ma rridx intellifkom. Mark semma ħafna punti diġà u jiena isu ħanaqbad ma dal-istudju partikolari Karla x'daw jimxu b'mod konkret. Isma' x'għamlu dawk in-nies illi jagħmlu l-progress u mbagħad żammewa għat-tul ta' żmien. Dal-istudju vera kien tajjeb. Vera interessanti. L-ewwel qabel kollox, dejjem ħanieħdu parir ta' tabib f'każijiet ta' kundizzjonijiet mediċi, ta' mediċini, eċetera. Ġifieri hawnhekk nitkellmu ħafna b'mod ġenerali, dak li jkun ma jridx assumi li dak li qed ngħidu għalih, għax aħna qegħdin nitkellmu b'mod ġenerali ħafna. U l-ewwel qabel kollox ħanati parir lil dawk il-familjari ta' min jaf jew taf illi għandhom bżonn jagħmlu progress anke fil-pis tagħhom. Tgħidulhomx lil dawk li għandhom bżonn jagħmlu progress, ejja fl-aħħar bdejt tagħmel xi ħaġa, m'għandekx għaġla. Jew inkella jiena kien hemm min qalli li dik id-dieta li qed tagħmel mhux tajba ta' jekk il-persuna tkun ħadet parir ta' tabib, mod. Jekk għax sema xi ħaġa mingħand il-ġara, storja oħra. Jiġifieri m'għadux noqogħdu ngħidu fuq x'sema dik fuq l-internet jew x'qalt lil oħra tal-grocer. Ħana millek kumment. Noqogħdu fuq parir ta' minnu kwalifikat. U jista' jkun li dak il-kumment ħajjiġi. Anċas billi jiġi. Ħajjiġi sa dak il-kumment inti ħudu u l-importanti hija inti tkun it-tabib tiegħek stess. Ġifieri jekk inti qed tħossok tajjeb bid-dieta li qed tagħmel, jgħidlek xi ħadd ieħor għax mhux kulħadd iridlek il-ġid sewwa u fis-soċjetà tiġri dik il-ħaġa, sewwa jekk inti qed tħossok tajjeb kif qed tħossok li qed tkollok iktar enerġija li mhux qed timrat ħafna li l-pressjoni qed tkun iktar stabbli, taf mela li inti qed tagħmel sew. U ħażib biċ-ċama li semma Mark. Kemm importanti wkoll li apparti kif qed tħossok, naraw ukoll illi medikament sejrin tajjeb l-affarijiet. Mela pereżempju l-koll nafu Karl, illi mhux il-fasting biss, jew mhux li bniedem jikkontrolla kemm jikol karbohydrates jew kemm jikol xaħmijiet biss, kwalunkwe sistema ta' ikel li bija dak li jkun tilef mix-xaħam mill-pis żejjed, awtomatikament dawk li dom health markers ħajmorru il qudiem ukoll. Jiġifieri semmija Mark diġà, inti ħassib dik is-sistema. Illi inti qed tagħtik ir-riżultati għax qed tħossok aħjar, qed juruk anke fl-aspett mediku li inti sejjer il qudiem u hemm affarijiet oħrajn bħal x'qed nara fil-mera, bħal pereżempju ħwejjeġ qed joqogħduli aħjar. Bħal pereżempju għandi aktar nies biex nitla' taraġ biex nilab ma' tfal ta' tfal. Mela l-ewwel qabel kollox naraw illi aħna nisimgħu mant min verament jifhem fis-suġġett ġieħ il-bambin, mhux għax il-ġara għand tal-grocer qalt li tagħmilx il-fasting għax jiena smajt li ħażin ħafna l-metaboliżmu. U kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Eżatt. Daw mhux affarijiet ta' opinjoni, daw affarijiet ta' xjenza. Mela, u min qed ibati bl-artrite, min qed ibati bl-infjammazzjoni ġo kubtejħ, b'ħafna uġieħ. Daw l-affarijiet jibdew jmorru ħafna l-qudiem. Sewwa ġifieri kollox jiġi ma kollox is-sistema mhijiex biex inti titlef il-weight biss. Il-weight huwa kombinat mal-infjammazzjoni kollha li għandek ma' ġismek, mal-kolesterol, mal-pressjoni, mal-fibromyalgia, ma' ħafna affarijiet anke depression li ma tistax torqod li għandek ħafna ansjetà kif titlef il-weight. ċertu affarijiet jibdew jinbidlu tħossok